Il-Gvern Amerikan ħareġ ordni li jipprojbixxi lill-eks Ministru Laburista Conrad Mizzi u lill-eks Chief of Staff ta' Kastilja Keith Schembri mill-qatt jirfsu fuq art Amerikana. Bħala spjega għal dan id-Dipartiment tal-Istati Uniti li huwa l-ekwivalenti għal Ministeru għall-Affarijiet Barranin qal li żewġ irġiel Maltin li kienu jiffurmaw parti integrali mill-Gvern Laburista sa ftit żmien ilu huma ħatja ta' atti ta' korruzzjoni li jinkludu wkoll l-użu ta' influenza politika u tal-poter uffiċjali li kellhom għal benefiċċju personali tagħhom. Speċifikament ikompli jgħid id-Dipartiment li hemm informazzjoni ta' min jorbot fuqha il-Mizzi u Schembri kienu involuti fi skemi korrotti li jinkludu l-għotja ta' kuntratt tal-Gvern għal bini ta' Power Station, dik tal-Electrogas u għal servizzi oħra biex huma setgħu jixxaħmu jieħdu l-kickbacks. Il-stess qarrija tgħid li l-aġir ta' Mizzi u Schembri immina s-saltna ta' dritt f'pajjiżna kif ukoll il-fiduċja tal-Maltin u l-Awċin fl-istituzzjonijiet demokratiċi tal-pajjiż kif ukoll fil-proċessi pubbliċi. Min barra Keith Schembri u Conrad Mizzi huma projbiti milli jitlu fl-Istati Uniti wkoll Mart Conrad Mizzi Saj Mizzi, iż-żewġ uliedhom Josette Schembri, Mart Keith Schembri, kif ukoll iż-żewġ ulied tagħhom. Intant il-Partit Nazzjonalista saħaq illi din hija teba sewda fuq pajjiżna konsegwenza tal-korruzzjoni ta' Gvern Laburista. Din il-mossa bla preċedent li jagħmel il-Gvern Amerikan kompla l-Partit Nazzjonalista hija konferma illi pajjiż eluf ta' mili l-bogħod ħal passi meħtieġa fil-waqt il-Gvern ta' Roberta Bela għadu qed jiddefendi lil dawk involuti fid-deal tal-Electrogas. Fil-waqt il-Partit Nazzjonalista saħaq illi jinsab determinat aktar minn qatt qabel sabiex idawwar ir-rotta għall-aħjar billi jipprovdi alternattiva nadifa, serja u kredibbli quddiem l-elettorat.